Ecco i nomi dei nuovi cardinali. Monsignor Mario Grech, segretario generale del Sinodo dei Vescovi. Kif kien ħabbar Net News xurilu, Malta se jkollha kardinal ġdid dan kif il-ħadd waqt l-Angelus, il-Papa Franġisku ħatar l-ewwel kardinal Awċi, il-Monsinjur Mario Grech, l-Isqof Emeritu ta' Għawdex u Segretarju Ġenerali tas-Sinodu tal-Isqfijiet, waqt l-Angelus mit-tieqa tal-Palazz Apostoliku li tagħti għal fuq Pjazza San Pietru fil-Vatikan, il-Papa ara l-lista ta' 13 il-kardinal ġdid fejn beda mill-ewwel bitħabbira tal-Isqof Mario Grech. Ecco i nomi dei nuovi cardinali. Monsignor Mario Grech, segretario generale del Sinodo dei Vescovi. Il-kardinali il-ġodda se jinħatru fit-28 ta' Novembru li ġej meta l-Papa ilaqqa il-Konċistorju. Fl-ewwel reazzjoni tiegħu għal din l-aħbar il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech fil-waqt li awgura lil Mario Grech għal ħatra tiegħu għal dan huwa unur kbir għal Malta u ukoll għal Għawdex fejn hu twieled, għex u serva bħala isqof. Bernard Grech qal li dan hu rikonoxximent xieraq mir-raj spiritwali tal-Knisja Kattolika Rumana u qal li din l-aħbar timlina il-kol b'ferħ kbir. Fil-messaġġ tiegħu l-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma qal li d-Djoċesi ta' Għawdex tinsab ferħana li wieħed minn ulieda ġie msejjaħ għal missjoni bħal din, fl-istess waqt appella biex nagħmlu kuraġġ il-Monsinjur Mario Grech bl-imħabba u bit-talb. Intant fi stqarrija konġunta l-Isqfijiet ta' Malta u Għawdex il-Monsinjuri Charles Xikluna, Anton Tewma u Joseph Kaljakurmi ferħu ukoll bitħabbira tal-Kardinal elett u l-ewwel ħatra ta' Kardinal Awċi u ma qalu li se jweduh it-talb tagħhom biex ikompli jaqdi l-Knisja Universali skont ir-rieda ta' Alla. Kienu bosta li esprimew u taw l-awgurju tagħhom għal din il-ħatra, inkluż il-President ta' Malta George Vella u kif ukoll il-Prim Ministru. Dan apparti l-att imdaqqas ta' reazzjonijiet pożittivi mill-poplu Malti u Għawċi. Il-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Net News dawkera lil Monsinjur Mario Grech għall-irwol il-ġdid tiegħu bħala kardinal fih dan il-Knisja Kattolika.